Il-Prim-Ministru qal li Malta għandha bżonn lill-Alfrezzant fil-Parlament Ewropew. Il-Prim-Ministru qal li Alfrezzant huwa bniedem ta' esperjenza b'viżjoni tant kbira li Malta għandha bżonnu fil-Parlament Ewropew. Joseph Muscat qal li kellu jitlob pubblikament lill-Alfrezzant biex jagħmel dan il-pass. Il-Prim-Ministru qal li kieku Alfrezzant mhux se jikkontesta l-elezzjonijiet Ewropej kien jitlef ħafna l-Partit Laburista u jitlef ħafna l-pajjiż. Ix-xogħol ta' Alfrezzant fil-Parlament Ewropew se jibqa' jkun imprezzabbli f'isem pajjiżna. Alfrezzant m'għandu bżonn lil ħadd biex jitkellem dwar il-kwalitajiet tiegħu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan waqt it-tnedija uffiċjali tal-kampanja ta' Alfrezzant bit-tema Fiduċja f'Malta għall-Ewropa Soċjali. Il-Prim Ministru qal li fil-Parlament Ewropew Alfrezzant iddefenda lil Malta, iddefenda lilu personalment, iddefenda lil Partit Laburista u fuq kollox iddefenda lil Malta. Alfrezzant qal li rridu nkomplu nibnu l-fiduċja tagħna f'pajjiżna. Jiena Malti qabel ma jien Ewropew, qal Sant. Dr. Sant qal li rridu nkunu fiduċjużi f'Malta, Malta li tiġi l-ewwel u qabel kollox. Qal li fl-aħħar snin tqażżeż jara li n-Nazzjonalisti jimminaw l-isem ta' Malta fil-Parlament Ewropew. Tal-Partit Nazzjonalista qed jippruvaw jimminaw l-isem ta' Malta u allura rridu nuru l-fiduċja tagħna f'Malta kull fejn inkunu, qal Alfrezzant. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.